Ġiet inaugurata butik hotel ġdida fil-qalba tal-Belt Valletta, lukanda li hija riżultat ta' investiment ta' 3 miljun euro. F'ċerimonja ta' inaugurazzjoni li għalija attenda l-Prim Ministru Robert Abela, ġie spjegat kif il-ħsieb wara din il-lukanda bl-isem ta' Palazzo Ignazio kien li toffri ospitalità differenti biex it-turisti li jażlu din l-akkomodazzjoni tal-grupp Bajjada li kien responsabbli għal dan l-investiment, Mark Bajjada, qal il-kompetizzjoni fil-qasam turistiku qiegħda dejjem tikber u għalhekk teħtieġ diversifikazzjoni ikbar fis-settur tal-ospitalità. Saħaq li din il-butik hotel qed toffri turiżmu b'differenza. Aħna qegħdin nippruvaw barra milli nagħtu esperjenza sabiħa bħala residenza ġodan il-binja li jikkonsisti minn 23 kamra tas-sodda kif ukoll spa, roof garden u roof bar. L-idea hija li nagħtu esperjenza wkoll kulinarja u kulturali. Fl-indirizz tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal il-Gvern qiegħed jistinka biex joħloq l-ambjent li jiffaċilita r-rieda tal-investituri li jħolqu aktar impjiegi u jinvestu f'pajjiżna, f'dan il-każ fil-Belt Kapitali tagħna. Fisser dan l-investiment bħala mhux biss turija tal-fiduċja li l-investituri għandhom f'pajjiżna, imma wkoll bħala turija ta' kemm il-Belt Valletta hija destinazzjoni ta' kwalità li toffri esperjenza unika lil kull min iżura. Il-Prim Ministru wara l-apprezzament tiegħu għat-tmexxija tal-Grupp Bajjada li qed ikompli jimraħ f'setturi differenti li l-koll jassiguraw titjib fil-kwalità tal-esperjenza tal-konsumatur.